Il-ħatra tas-sistema tal-ġudikanti f'pajjiżna għandha l-barka tal-Qorti Ewropea. Stqar dan l-imħallef emeritu Joseph Zammit McKeyen f'intervista li kellu mal-ġurnalist veteran Reno Buġejja. U ma tarax self-generating. U apparti dik, illum għandna l-blessing ċaru tont tal-the Court of Justice of the European Union. Ġifieri, più di così. L-imħallef emeritu b'40 sena esperjenza fil-qasam legali li 12 minnhom għattaħom fuq il-Bank tal-Ġudikatura stqar li s-sistema tal-ħatra tal-ġudikanti preċedenti kienet tajba imma kellha tinbidel minħabba l-perċezzjoni tan-nies. Fl-intervista Zammit McKeyen saħaq favur aktar użu ta' teknoloġija fl-awli u għamel dan billi tal-eżempju tal-iskejjel. Wasal iż-żmien illi skola ikolla it-tfal ma' teacher. U jekk miskin ikun hemm xi ħadd li huwa ma jiflaħx tifel, jista' jaqbad online u jisma' l-lezzjoni minn ġoddar. Xi ħaġa barra minn hawn di. Ħadmet dija ħasra. Ħaddimniha online dejjem l-istess ħaġa tista' ssir il-qorti. Ma tista' mhux issir. Mhix issir, imma għandha ssir. Zammit McKeyen ta' wkoll punti għolin li sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna. Ġifri, da snin kollha ser ħażin. Le ma ċek jien. U jiena wieħed minnhom. Wieħed minnhom, hekk. Jien wieħed minnhom. Però meta jibdew daħlin il-fliles f'moħħ in-nies ta' kif issir l-għażla, tittamel aktar trasparenti.